Lallu xikoli ta' ta' ipa. Flont minu. Min għandi? Spera li joġobkom? Ija, ija, mela. Ijħor kan nabżon. Jek tri, tifem, nibdilu lek, toqx tħabber rasek. Le, le, xtibdel, anzi, thank you. Forsi konna nkunu nafu, kiku ma tifistu xraskon fil-ramel. Ujja, ma. Mux vera, ma nafux kifed intiċi, un tom t-nejn? Forsi joġobna ramel, n-tfejta. Ħat ma biex bur ramel. Nistan kun nafu, iġat niskelmu. Naħseb il-ramel metafora. Qabel, billi tisparixxu ma kien ġara xejn, imissa. Min qed jisparixxi? Ġess. Toħorġu bid-dajsa ta' kuljum, barbeku kull filgħaxija, kultant inbiegħu xi ħuta l-imulaw, qatt taħsbu fit-tifel. Ġess għalliha. Eh, għalliha tgħidli ħa naraw. Tgħidli ħa naraw biex ħir ġejja. Tista' mod tajjeb kif tgħixu biex taħli s-sajf. Naħseb li daħla ta'. Kunjata u kultant ma naqblux mal-kunjata domżar. Issa, ma tiġi fi klimi ta' u joqgħod. U jisimgħu. Imma ma tistax ma tihom xfarilu. Insomma, jien koplu niftu legali. Mela. Niftu jien minn flokom. Ħallih. Ħallih. Ala. Ħanerġgħu nibdew bijadi. Ara, jien ma ridekx tinbidel. Minix qed nippretendi li jien tinbidel, imma ftakar. Inti tista' tkun kif int ħabba fija. Inkun kif? L-unika raġuni għala inti tista' tistat hija minħabba dawk in-nies orajt hemm barra. Da kollox tsijuk tak xogħol. Mhux biss tax-xogħol. Ma min jaf kemm il-darba qas biss ikollna biżejjed flus biex nagħmlu l-kera u mbagħad wara jidħol kont wara kont wara kont u m'għandniex flus u mbagħad wara f'daqqa waħda il-flus jaqgħu mis-sema. X'qed tgħid? Xiex minn fejn taħseb illi jiġu dawk il-flus? Xiex tidu jikber bħalek?